Wara li fi Brussell firma l-investiment fid-difiża, Robert Abela reġa' dar fuq il-partitarji tiegħu biex jipprova jbiddel diskors sħiħ li wassal waqt iċ-ċelebrazzjoni Laburista tal-31 ta' Marzu fejn tkellem biss dwar ir-rikonċiljazzjoni u n-newtralità. Dan seħħ fl-istess jum li fih ħareġ jattakka lil partit tiegħu stess, lis-Soċjalisti Ewropej. Dan id-diskors ta' Abela sar fil-Birgu t-tlieta filgħaxija minħabba li l-festa propja se taħbad fil-ġurnata tal-Għid il-Kbir. Fuq l-olja tal-Ħelsien Robert Abela saħaq li hu qatt mu se jippermetti x-xiri tat-tankijiet tal-gwerra, għalkemm il-kliem dwar in-newtralità għajjem rabja kbira fost numru ta' persuni li kienu preżenti, tant illi f'nofs id-diskors tiegħu instemgħu żewġ tirġiel jgħidulu kissirtu għan-newtralità. Ta' min għaddej, ta' min għaddej, ta' min għaddej. Il-neutralità ta' bajda ġibtuha kissirtu għan-neutralità. Tajhom il-Ħelsien. Ma jimpurtax, żommu l-kalma, ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Dan il-moment ta' imbarazzament għal Robert Abela għajjem rabja kbira fil-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għaliex dawk tal-qalba riedu li jużaw dan ir-rally biex jerġgħu jipproġettaw lil-lider tagħhom fl-aqwa dawl possibbli biex eventwalment spiċċa issuttat bil-bajt.